Il-Gvern inawgura uffiċini ġodda ta' direttorat ġdid fih dan l-Awtorità Maltija tal-Mediċini. Dan id-direttorat se jkun qed jitratta u jassigura l-kwalità tal-apparatu tagħmir mediku fil-qasam tal-mediċina. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini. Fil-fatt iċ-ċermen tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Anthony Seracina Onglot, spjega li għal dan id-direttorat se jkun responsabbli għalih l-istess awtorità. Huwa sostna li fl-aħħar snin żdiedet sew ħtieġa fl-Ewropa li l-kwalità tat-tagħmir mediku titqis b'aktar attenzjoni u għalhekk qed jiġu nfurzati regoli ġodda fuq it-tagħmir mediku. Huwa sostna li Malta f'dan il-qasam wettqet impenn kbir speċjalment quddiem xogħol li dejjem qiegħed jiżdied u jinbidel bl-avvanzi fit-teknoloġija. Dan anke bajnuna mill-Gvern. Kemm ilu dan il-leġislatura, dan il-Gvern żdiedu minn 25 għal il-fuq minn 100, il-fuq iżjed minn 4 darbit iżjed. Però żdied ukoll ix-xogħol, u ma mhux ix-xogħol biss, il-kwalità ta' xogħol. Pereżempju affarijiet li sinna nagħmlu bħal third country inspections. Tul il-konferenza tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari politikament responsabbli mill-Awtorità tal-Mediċini, Dr. Deo De Battista, e kif tenna li r-rekwiżiti f'dan il-qasam huma eżiġenti ħafna u għalhekk id-direttorat ġdid se jaqdi funzjoni importanti. Għandna nies li ġa qed jattendu korsijiet li nimminxtutna fejn dawn jaraw li jkunu up to date u mhux hekk biss, sharing of knowledge, imma mhux sharing of knowledge biss, nitalmu u jgħalmu n-nies tagħna. Fatti għandna minnhom li issa qed jagħmlu wkoll dottorat f'dan il-qasam. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Protezzjoni tal-Konsumatur, Clayton Bartolo, ħabbar li Malta diġà rċeviet żewġ applikazzjonijiet għal reġistrazzjoni ta' korpi notifikati, korpi li fil-fatt jassiguraw li t-tagħmir mediku li jiġi manifatturat fl-Ewropa kif ukoll dawk li huma importati minn pajjiżi terzi ikunu ta' kwalità u livelli stabbiliti. Naraw ukoll li jkun hemm kwalità u standard stabbiliti f'pajjiżi terzi fejn l-Awtorità Maltija tal-Mediċina tkun tista' tagħti wkoll l-input u jsiru audits anke fuq livell internazzjonali. U dan mbagħad ikun qed isir permezz ta' dawk imsejħa l-korpi notifikati, notified bodies, illi sa issa diġà rċivejna żewġ applikazzjonijiet għalihom u naraw illi nkomplu mexjin il qudiem biex bħala pajjiż nagħtu wkoll CE marking illi tassigura li l-prodotti jkunu tal-kwalità stabbilita wkoll skont dawn l-standards.